Il-minuta tibda issa. Marija Tewma, kittieba. Xi qed taħdem bħalissa? Bħalissa qed naħdem fuq kitba għal proġett speċjali ħafna li jġib it-titlu ta' Francoyen. Francoyen hija prestazzjoni interdixxiplinarja li tesplora l-ħajja u x-xogħol ta' Frank Portelli li f'nofs is-seklu 20 flimkien ma' artisti oħra waqqaf il-Modern Art Circle, grupp li introduċa l-arti moderna f'Malta. X'inhi l-iktar ħaġa li ħadd gost tiskopri? Il-familja ta' Frank Portelli tatni aċċess għall-arkivju tiegħu u fih sibt sors ta' informazzjoni u ispirazzjoni. Dan huwa metodu ta' riċerka interessanti ħafna biex bih tifhem l-istorja ta' artist u l-istorja kulturali ta' Malta in ġenerali.